Għal-ġimgħa oħra Bernard Grech għamel diskors politiku li fih penġa dak kollu f'Malta bħala ħażin. Fħal safi jiem wara rapport tal-Kummissjoni Ewropea li wara li din is-sena pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku fost l-istati membri kollha, il-kap tal-Oppożizzjoni qabbel lil Malta ma' lukanda b'rating ħażin. Isek inti mort biex tibbukkja hotel fuq xi website internazzjonali u ssib xeba reviews ħżiena. Cleanliness 6, comfort 5, worth tal-flus li ħaton fuq 5. Il-kap nazzjonalista kompla bil-messaġġ negattiv fuq Malta u qal li l-pajjiż qatt m'għandux unur li jixraqlu u għalhekk jeħtieġ li jsiru Prim Ministru. Ħalli jerġa' jkollu l-onur illi jixraqlu hu. Fid-diskors tiegħu ġimgħa wara li l-Prim Ministru ħabbar li se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq il-5 distrett, Grech fakkar li anke hu se jikkontesta l-5 distrett. Waqt li qiegħu qudiemkom fostkom fil-5 distrett u waqt li qiegħu anki bħala kandidat fuq dan id-distrett. Grech kien fex fattak fuq il-Prim Ministru Malti fil-waqt li tenna li jrid ikun fil-gvern. Mela immaġinaw x'raħwa x'nistgħu nagħmlu jekk inkunu fil-gvern. Qabel id-diskors ta' Grech għal-ġimgħa oħra reġa' tkellem is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino u qabel tkellem Adrian D'Elia li għad-diskors tiegħu Bernard Grech lanqas kien preżenti.